Quddiem il-partitarji fix-xara, il-lider tal-Labor Robert Tabela stqar li huma jrid jinċentiva l-iżvilupp ta' bini fil-periferija tal-Irħula. Iżda l-istess partitarji ma qalilhomx li jultaqa' l-ikla mal-iżviluppatur Joseph Portelli jinbiss qabel ma ġie approvat żvilupp f'Art ODZ kważi mal-irdumijiet tar-raħal ta' Sannat. Kemm jista' jkun ma ninċentivawx żvilupp ġdid fil-periferija tal-Irħula? Għalkemm il-kelma ambjent issemmit kemm il-darba f'din l-attività tal-Labor, fl-ebda ħin ma semma dan l-iżvilupp kontroversjali f'Tasannat fid-dawl ukoll li kienu s-sindki kollha ta' Għawdex, inklużi dawk laburisti li fl-aħħar xhur ikkundannaw il-qerda tal-ambjent f'Għawdex u l-iżvilupp eċċessiv din il-gżira. Fost dawk is-sindki f'din l-attività tkellem Paul Buttigieg, sindku tal-Qala, li ddeskriva t-taħbit u t-taqtih il-qalb li jiffaċċja l-Kunsill quddiem l-awtoritajiet biex jiddefendi l-ambjent. Inni 20 sena fl-imkien oħrajn nitħabat u nagħmel minn kollox u kull ma jiġini f'moħħi basta jgħin fil-kawża għal ħarsin ta' ħondoq ir-rummien. Eventualment kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li fl-aħħar xhur wieħed lil Qalin u lil Maltin li se jsalva ħondoq ir-rumien biex din iż-żona issir park nazzjonali. Sa dan it-tant fost il-paniku li qed jaħkem lil Labor, Robert Tabela ordna li l-ewwel attività taħt it-tinda tal-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali tkun f'Għawdex f'tentattivi ieħor biex sieħbu Clint Camilleri jikseb aktar appoġġ minn Anton Refalo u oħrajn. Clint Camilleri, George Paul Camilleri, Anton Refalo, U għal darbohra spikka nuqqas tal-eks Ministru Laburista Justin Caruana li fl-ebda mill-erba' attivitajiet pubbliċi li saru sissa f'Għawdex ma kienet preżenti. Fil-waqt li komplit toħroġ biċ-ċar kemm tal-klikka qed jagħtu palata lil Clint Camilleri. Fidejn min tixtiequ tħallu il-Ministeru ta' Għawdex? Fidejn Joseph Ellis jew fidejn Clint Camilleri? U fix-xara l-kandidat laburista Damien Spiteri ammetta li l-familji mhumiex jgħaddu sal-aħħar tax-xahar bl-għoli tal-ħajja. Però l-iktar realtà hija r-realtà kif spjega l-Honorable Prim Ministru ta' tbatija meta l-familji ma jkollhomx biżejjed finanzi.